Il-ġimgħa filgħodu xedu żewġ persuni oħra fil-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra Erin Tanti, is-sieħba tiegħu Marisa Gallo u s-sit tal-Isptar St. James it-tabib Josie Muscat. It-tlieta qed jiġu mixlija b'IVF illegali. Dan il-proċess wassal biex is-sieħba ta' Tanti nqabdet ilha mingħajr il-permessi tal-ħabs, waqt li Tanti qed jiskonta sentenza ta' ħabs dwar omiċidju. L-ewwel li telet fuq il-pedana tax-xhieda kienet Christine Xkembri de Gwara, konsulenta speċjalizzata fil-fertilità. Xedet kif Marisa Gallo marret waħedha fil-klinika fejn taħdem f'Ottubru tas-sena l-oħra. Xedet li l-mara kienet qaltilha li s-sieħeb tagħha jinsab il-ħabs, però ma taġġ dettalji dwar minnu jew għaliex qiegħed hemm. Hawnhekk rimarkat kif il-protokoll tal-IVF għalkemm ma jwaqqafx trattament milli jingħata jekk persuna tkun il-ħabs, iwaqqaf professjonist milli jitratta lil xi ħadd b'akkużi marbuta ma' vjolenza fuq tfal. Qalet li lil Gallo spjegatilha kif għal kull trattament tal-IVF iridu jiġu kkunsidrati l-kundizzjonijiet mediċi, psikoloġiċi u soċjali taż-żewġ persuni u għaldaqstant mingħajr dawn id-dettalji ma setet tagħti l-ebda deċiżjoni. Għalhekk qalet li ma kienx reġa' sar kuntatt. Quddiem il-Maġistrat Lenard Karwana xed ukoll Raymond Aġus, impjegat tal-Isptar St. James, u għaxed kif kien tqabbad darbtejn minn sit l-isptar Dr. Josie Muscat biex imur jiġbor pakkett mill-faċilità korrettiva ta' Kordin f'Novembru tas-sena l-oħra. Meta kienet wieġeb domandi tal-prosekuzzjoni qal li mhijiex xi ħaġa normali għalih li jmur il-ħabs. Xed kif fiż-żewġ okkażjonijiet ġabar il-pakketti li ddeskriva bħala borża bajda siġillata wara li ħabbat il-bib tal-ħabs fetaħlu xi ħadd pajżan li qallu biex jistenna u mar xi ħadd ieħor bih li bħalu ma kienx libes uniformi. Xed li fuq istruzzjonijiet tat-tabib Muscat ħalla l-pakketti li kien ġabar mill-ħabs fi reception tal-Isptar St. James f'Taslima. Il-kawża ġiet differita għal 15 ta' Diċembru.